Il-bidu ta' sena ġdida tradizzjonalment iġib miegħu ħafna riżoluzzjonijiet, rutina ġdida u forsi anke skuża biex dak li jkun jaqta' xi vizzju. Boħrajn iħossu li huma kuntenti biżżejjed li ma jarawx il-bżonn li jbidlu l-istil tal-ħajja tagħhom. Imma n-nies x'riżoluzzjonijiet għamlu għas-sena l-ġdida? Illum ġejna l-Belt Valletta nistaqsu n-nies kif qegħdin iħarsu lejn is-sena 2023 u jekk hux se jżommu mal-famużi riżoluzzjonijiet li jsiru fil-bidu tas-sena. Għandek xi riżoluzzjonijiet għal-sena ġdida? Saħħa l kulħadd ma nemminx fihom tu bifer, ġifieri nemmen li rajt ikun hemm ċerti pjanijiet fil-ħajja, però ngħix jum. No, I'm quite happy. Is-saħħa l-importanti, għal dik li ħaġa importanti s-saħħa. Forsi nġemma xi ħaġa sena oħra. Li nkunu aktar kontenti u aktar ferħanin. Laqas naf, kont kun irrid nibda xi ħaġa ġdida naqbad u nibdija l-għada. Innaqsu nara mill-li kien. Id-dieta. Ma qatt ma jirnexxieli. Ma mpejjibx, ukoll darba mpejjeb iżjed. Forsi nitfa' aktar moħħiem fejn tiġi l-iskola u forsi ma ħallix għall-aħħar. Id-dieta u ma nżommix, Nżommu aktar paċi. Ma nagħmilhomx ta'. Le, ma ħobx nagħmilhom għax nibża li nitlifhom. Dieta. Jien ma nagħmilx riżoluzzjonijiet. Naħseb kieku ma nżommhomx għax kieku naħseb inkun xi ambizzjuż. Imma nipprova nagħmel riżoluzzjoni kuljum jien. Kien ġurnata nipprova, kull ġurnata ngħixha mill-aħjar li nista'. Ħellu l-imbarazz għax diabetku. F'din id-dawra qasira tagħna mat-toroq tal-Belt, iltqajna wkoll ma' nies li għalkemm m'għamlux riżoluzzjoni speċifika jittamaw li jkollhom sena aħjar minn dik li għaddiet u fuq kollox li jkollhom is-saħħa. Apparti minn hekk sibna diversi persuni li iżjed milli beħsibhom jagħmlu xi riżoluzzjoni partikolari esprimew it-tama tagħhom li bħala poplu ninsew dak li jifridna u nifukaw iżjed fuq dak li jaqadna u fuq kollox li tirrenja l-imħabba. Net News taqsa wkoll x'memorja se tibqa' magħhom tas-sena li għadha kif spiċċat. Ġralek xi ħaġa din is-sena li se tibqa' tiftakara? Hija 100%. Mardit lil-mara qiegħda l-isptar u għadhem sal-lum allura id-dwejja tiegħi huwa dak. Il-mewt tar-reġinu naħseb kienet l-iktar ħaġa li għamlet effett fuq in-nies dis-sena. Li battit il-Covid u għajmin konna idna nisimgħu dwar Covid, naħseb ħallit effett anki psikoloġiku fuq diversi individwi. U naħseb il-gwerra tal-Ukrajna ġifieri ħallit impatt ukoll. Tlift id-dedi. Il-mewt tal-reġina kienet xi ħaġa nazzjonali mondjali u xek. Il-gwerra żgur, ġifieri żgur l-aktar ħaġa li hija xokkanti li aħna ma niftakrux hija li konna gwerra fl-Ewropa, dik xi ħaġa u għadni għadha għaddejja ġifieri xi ħaġa li għadni ma nistax nemmen. Li ħriġna mill-pandemija. Il-mewt tar-reġina u. Il-gwerra bħalissa tal-Ukranja għax qed teffettwa lil kulħadd dirett. Il-gwerra u. Ħsib il-mewt tar-reġina. Desiree Grek mill-Belt Valletta għal Net News.